L-istabilità fil-pajjiż ma tiġix b'vot ta' fiduċja u l-Prim Ministru jaf li l-ebda vot ta' fiduċja mhux se jsolvilu l-kriżi li għandu fil-gvern tiegħu. Sostna dan li l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat il-bieraħ waqt il-programm Affarijiet Tagħna fejn saħaq li l-problema li għandu l-gvern mhix individwi bħal Franco De Bono iżda Lorenz Gonzi nnifsu. In-nuqqas ta' kapaċità u ħila ta' Gonzi qed iwasslu għall-instabilità fil-pajjiż u dan meta bħalissa pajjiżna għandu bżonn Prim Ministru li jkun iffukat biex itejjeb il-livell ta' għixin tal-familji l-aktar fid-dawl tal-kriżi taż-żona euro. Joseph Muscat semma diversi stanzi fejn il-partit tal-Prim Ministru kien mifrud u l-gvern spiċċa f'sitwazzjoni simili bħal dik tal-ġimgħa fil-Parlament. Fosthom il-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Power Station ta' Dellimara, il-500 euro żieda l-kabinett u anke dritt tad-divorzju. Il-familji jixirqilhom aħjar u tmexxija bil-għaqal temm jgħid Joseph Muscat. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jibqa' ma jikkommettix ruħu fuq il-futur ta' Franco De Bono bħala assistent parlamentari fl-uffiċċju tiegħu u jgħid biss li wieħed qatt irid jara. Gonzi reaġixxa b'dan mod wara li Franco De Bono mhux biss ma segwix dak li qallu jivvota kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni, iżda wkoll ikkritikah bl-aħreġ dwar l-istat li tinsab fiha d-demokrazija f'Malta. Franco De Bono ripetutament enfasizza kemm l-appelli tiegħu lill-Prim Ministru dwar l-istat inaċċettabbli li tinsab fih id-demokrazija f'pajjiżna waqgħet fuq widnej torox. De Bono jum qabel il-vot saħansitra appella l-Kummissjoni Ewropea biex tivverifika l-mod kif Lorenz Gonzi mexxa l-kwistjoni tal-mozzjoni li kienet qed titlob għar-riżenja ta' Austin Gatt. Il-problema ta' parkeġġ minn meta bdiet taħdem ir-riforma l-ġdida ta' trasport pubbliku qed tkompli tikber f'diversi lokalitajiet, inkluż fil-Belt Valletta. B'kollox minn meta daħlet fis-seħħ riforma fit-trasport pubbliku naqsu 109 parkeġġi minn 7 lokalitajiet. Il-Belt Valletta hija l-aktar lokalità li tnaqsu la parkeġġi minn meta bdiet taħdem ir-riforma ta' trasport pubbliku. Min tarif moti fil-Parlament sar magħruf li l-problema ta' nuqqas ta' parkeġġ mhix biss fil-Belt Valletta. F'7 lokalitajiet oħra naqsu 44 parkeġġ b'taslima tkun l-armilquta wara l-Belt Valletta b'26 parkeġġ inqas. Għaddiet sena minn meta l-General Workers Union fetet il-każ tal-Fairmount quddiem il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Iżda sal-lum qatt m'hemm l-ebda ħiel dwar meta l-Union se tkun qed tagħti x-xhieda tagħha dwar dan il-każ. Iċ-Ċermen tal-Kummissjoni Albert Manxie kien ikkonferma li qed jinstemaw il-provi iżda qal li l-General Workers Union ser tissejjaħ biex tagħti x-xhieda tagħha meta jkun il-waqt. Fl-aħħar jiem il-Union talbet lil din il-Kommissjoni biex tibgħat għaliha biex tkun tista' tressaq il-provi li għandha dwar l-irregolaritajiet fil-kuntratt tal-bini tal-bastimenti għall-kumpanija Fairmount Heavy Transport. U fl-aħħar nett il-Prim Ministru Grieg Jorge Papandreou kiseb vot ta' fiduċja fejn wieħed aktar taħdidi tal-qsim tal-poter. F'diskors fil-Parlament qal li mhux interessat fil-glorja personali tmexxija ta' kwalunkwe gvern li lest jaħdem għall-għaqda nazzjonali fil-pajjiż hija negozjabbli. Issa Papandreou qed jgħid li din l-għajnuna offruta mill-Unjoni Ewropea trid tiġi aċċettata u jkun storikament irresponsabbli jekk din l-għajnuna tintelef. Tenna li elezzjonijiet bikrin ikunu xi ħaġa katastrofika u għalhekk ippropona koalizzjoni ġdida biex tieħu f'idejha fil-pajjiż sakemm jintlaqa' ftehim. Għal-kumplament tal-jum tas-sibt it-temm se jkompli ftit imsaħħab li jkun pjuttost imsaħħab f'xi waqtiet. Viżibilità tajba. Riħ ġeneralment qawwi mixlok, lokalment qawwi għal qawwi ħafna fuq l-inħawi fejn jaqbel f'xi waqtiet. Baħar qawwi imbagħad baxx mill-vant jew mixlok. Temperaturi l-ogħla 22 grad, l-inqas 20, tal-baħar 22 grad Celsius. Indiċi UV ta' 4.